Bonġu emme. Illum x'qed titgħallmu l-iskola? Se tħallini bil-kurzita? Huwejja, emme, ħanara x'tallimt. Iva, l-asafar għandhom id-demb. Il-bnedmin m'għandhomx. L-asafar għandhom ir-rix. Il-bnedmin m'għandhomx. Imma sten, għandhom is-suf. U mhux talli m'għandhomx demb, talli lanqas għandhom ġwienaħ. Imma xorta jtiru bl-ajruplan? Kemm titgħallmu affarijiet sbieħ l-iskola. Nixtieq nibda niġi l-iskola miegħek. Xi tgħid żbejjaħ? Ix bandla sabiħa dik, hej! U tidher soda wkoll. Nista' niġi nitbandal magħkom? Jien inħobb nitbandal. Hej, l-iskola ma tridnix. Nitbandal ma tridnix. Mhux sew, Ħatta lija. Ara, issa meta l-mamma tixtrili vaska għal ġol-ġnien, ma ngħidlekx tiġi tilab miegħi? U meta nixtri rota, ma nrikbekx fuqha. Ma tafx x'inhi rota. Mela ħejjew ħanurikom kif tkun. Basta tħalluni nilab magħkom? Ħarsu l-isfel. Hemm ħafna karozzi. Qed tarawhom? Il-karozza jkollha 4 roti. Imma r-rota li rrid nurikom jien ikollha 2. Forsi xi ħin ninsertaw xi rota. Hawn Malta ma tantx tara roti. Hemm pajjiżi bħall-Olanda fejn tara ħafna u ħafna roti. Imma naf għaliex hawnhekk ma tantx tara. Għax hawn ma tantx hawn fejn tista' ssuqhom. Oj! Fejn sejrin? Għadna ma rajniex rota! Fżaqkom biss moħħkom intom. Qed taraw x'qed jagħmel? Qed ipoġġi l-gamblu max-xlief biex il-ħuta tmur tikol il-gamblu u tinqabad. Attent, emme! Ma tantx jieħu gost bik jekk tikollu xi gamblu? Għedlek jien? Ma tistax toqgħod tittanta n-nies? Issa tlaqna nfittxu rota. Ma jistax ikun li ma narawx rota waħda? Iva, naf min għandu rota? Hemm tifla toqgħod ħdejja jisimha Amanda li għandha rota u spiss tkun fil-bit ħatiġri fuqha. Immorru ħdejha. Tridu? Din it-tifla għadha ċkejkna u allura r-rota tagħha għandha 3 roti. Imma tiegħi la jkolli waħda se jkollha 2 u tgħid kemm se niġri biha. U anki nagħlem lil Amanda s-suqa. Emme, aħjar ma tersaqx lejn dak il-qattus għax tgħid kif jaħtfek. Emme! Dan l-asfur ċkejken kurjus wisq. U nkejjus wisq. Ma kienx rota li semmejt. U kont insejt li Amanda għandha qattusa u kemm kbira dik il-qattusa isa ġganta. Emme kemm jidher ħdejha. Emme! Qedlek tersaqx lejn il-qattusa x'hekk taħtfek iġibek karfusa. Lex, qed ngħid katusa. U lex katusa ħanfusa. U le! Emme! Isa, emme! Tir il-fuq! Intista tiru l-qattusa ma tistax! Ejja, emme! Le! Emme! Isa, emme! Brava, Elle!
Issa Iva hekk ikun jista' jaħrab emme, imma attenta għax dik il-qattusa brikkuna tas zarbuna. U lex qed ngħid ħawwattuni u fxiltuni. Kemm intom imqarbin ħej. Kif tajtuli nifsi. Ma kienx rota li semmejtilkom. X'fettillek mort timbex lil-qattusa emme. Iva naf li jinta sfur kurjus u l-kurzita importanti ħafna biex nikbru nitalmu. Imma qabel naġixxu hemm bżonn li naħsbu. Inkella jista' jiġrilna xi ħaġa li ma tantx nieħdu gost biha. Emme, se twedni li darb'oħra toqgħod iktar attent u ma tħallix il-kurzita tiġri bik? Tajjeb wisq. Issa tlaqna mmorru lura d-dar. Forsi fit-triqitna naraw. Ħarsu l-emme, araw, kemm hemm roti. Kemm nixtieq rota ħanħoss iż-żiffa taħbad ma' wiċċi. Hej, qed titħu bija hux, għax intom ittiru u jien le. Imma jien almenu noqgħod dejjem attent u nipprova ma nidħolx fl-inkwiet ukoll